Il-kumpanija Unpaused ħabbret il-ftuħ ta' tieni ħanut tal-ħwejjeġ bl-isem tal-Index ġewwa Raħal ġdid b'investiment ta' 700,000 euro. Dan huwa t-tieni l-ikbar proġett tagħha matul il-pandemija fejn f'Marzu tas-sena l-oħra Unpaused fetħet l-ewwel ħanut ġewwa l-kumpless ta' Bay Street b'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro. Dan il-ħanut ġie inawgurat minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela il-ħamis filgħaxija. Dr. Bela ferħet li l-kumpanija Unpaused tal-li wriet fiduċja f'Malta, mhux darba biss, iżda darbtejn. Jatennit kif dan juri li Malta hija tassew id-dar tal-investiment kif ukoll tan-negozji. L-Index, waħda mill-kumpaniji ewlenin tal-moda fl-Ewropa, għandha madwar 440 ħanut madwar id-dinja. L-iskop ewlieni tal-ħwejjeġ tal-Index huwa li jispiraw u jagħtu iktar konfidenza lin-nisa f'dak kollu li huma libsin. Dawn il-ħwejjeġ huma wkoll sostenibbli u magħmula minn materjal riċiklat. L-impenn tal-Index fil-fatt jimxi id fit mal-impenn tal-Gvern Malti b'inizjattivi favur l-ambjent. L-Index fil-fatt rebħet wieħed mill-aktar premji sostenibbli prestiġjużi fl-industrija tal-moda.